Kif wieħed kien jistenna l 2020 l aeroport Internazzjonali ta' Malta rreġistra ħafna inqas traffiku meta ċifri jiġu kumparati ma' sena preċedenti b'madwar 35,000 titjira inqas. Studium wetta mill juro control dwar l-impatt li kella l-pandemija tal-Covid-19 fuq l-industrija tal-avjazzjoni fl-Europa wera fost l-oħrajn illi l-akbar tnaqqis fl-aħħar tletxur ta' sena fejn jidħol traffiku minnu lejn l-ajruport Malti ċe reġistrat propju fil-jum tal-miliet berba u disajn fil-mija in qasmi sena preċedenti. Dan fil-waqt li lejlet l-ewwel tas-sena li Vjaġġarna naqas biftet inqas minn 85% fil-waqt li komplajon os fl-ewwel tas-sena baktar minn design fil-mija. L-unika zida li ġiet reġistrata kienet fit-23 ta' Deċembru b'seba titjiriet iżjed minħabba l-fatt li fl-istess jum tal-2019 it-titjiriet kienu la kawza tal-attività vulkanika millet nafis qalija L-istudju qed ibassar li l-vjaġġar fl-Ewropa mistenni jilħaq nofs il-livelli tal-2019. Bizzida fil-persentaċ jibda jirpilja mis-sajf illi ġej. Intant, matul l-2020, l-aktar xar illi dabbar il-illa għawija tal-effetti tal-pandemija kien dak ta' april bitnaqis ta' ftit inqas minn 93% fejn jitħlu titjiriet madwar l-Europa. Na' fil-waqt li matul is-sena l-akbar linja tal-ajru Ewropea Ryanair rat it-titjiriet tagħha sub b'xejn inqas minn 59%.